Fit-tmiem is-sena l-oħra, aktar minn 2800 student jiċċelebraw li spiċċaw il-kors fl-Università. Il-toroq Maltin mimlija blajjat u storbi. Ketri mit-tim ta' Xarabank tmur waqt iċ-ċelebrazzjonijiet mal-gradwati fil-liġi u fil-kummerċ. Iżda dawn jafu li fil-21 ta' Diċembru ta' din is-sena se tispiċċa d-dinja. Għanna spaceship. U lest il-labdu nitilqu naħarbu l-emma l-ewel ġifiri, no problem at all. Le, aħna ħanibqaw naħsbu ta' parti mux spiċċa, nibdaw naħdmu naqra mbagħad jekk tispiċċa tkun ġitna ħażina. Nikol niċċelebra, nafis part-time xogħol biex Nistieħ il-ġim. ġim nistieħu, isħaq imma nikol niċċelebraw. Jiena ħammur il-Hawaii. Tispiċċa d-dinja ħażina, le, ma naqbilx maħħajn. Le, efem għalina l-ħares tispeċċa d-dinja xwara 6 snin. Ikunnu naqal xej. X'tagħmel jekk taf biċċert din is-sena ser tispiċċa d-dinja? Mur inqer. U nonfoq kull ma għandi. Xejn, nibqa' għaddejn kif konna u. Nieħdu lawn kbir u nsifru d-dinja. Naqbad il-flus li għandi u naqbad umur holiday tajba bihom. Ingawdi kemm nista' ġifieri qabel tispiċċa d-dinja. U l-dinja mhux ħadd tispiċċa. Aħna ħanibqgħu aħna ħanibqgħu laqwa. Gradwajna dis-sena. Gradwajna nkomplu nistudjaw. Ma se tagħmel? Xejn se nagħmel, naħdem nistudja, nħogost, nitqama sħabi xi tagħmel, daqshekk. Inti se Ma nemmenx assolutament. Id-dinja tispiċċa la tiġbidna x-xemx. Għadfadal. Jekk se spiċċa d-dinja fil-każ jafżawni ħammur bank, nieħu lown li ma nista' nħallas qatt, nixtri karozza ma nista' nħallas qatt, dar ma nista' nħallas qatt u mmut bid-dejn. L-aħħar tad-dinja se tiftaħ l-aptit ukoll. Kieku tafu li ser tispiċċa d-dinja, tiklu aktar kejki. Kieku ma naddix bil-bib. U jiena ta' parti tiegħi ħanħu kejk kbir kollu kaloriji. Anki ħor forsi. Dan Elix, ix-xufier. Jena naħseb speċjatessa xwitnejja ġa speċjaw b'dak l-istorbju. Xarabank, owew. Ma minkejja li din is-sena qed jgħidu li tista' tispiċċa d-dinja, l-istudenti jibqgħu jiċċelebra. We are sexy and we know it! Barbra Streisand. Xorna nafu li bej l-avukati u l-accountants hemm pika taħraq mhux ħażin. Għamlunna debut ta' tal-liġi, għamlunna debut. Fil-belt, mid-dera mhux kulħadd jogħġbu l-mod kif isiru daw iċ-ċelebrazzjonijiet. Għax meta nies li ħajmexxu għada, jiena ma nippretendix li għandhom jagħmlu dan sofjet kollu. Imma t-tifla ta' dan is-silju dit tiċċelebra mal-istudenti hi wkoll. Għandihom jifirħu li gradwaw mela nagħmlu l-istorbja xi tla partit. Nifirħu għax gradwaw.